L-ex kap nazzjonalista u llum kellim tal-oppożizzjoni għal-finanzi Adrian Deli jagħmel ġdid tenna li s-sussidju tal-enerġija huwa short term u li mhuwiex għal dejjem. Huwa għal dan f'kitbat opinjoni li jagħmel fuq Times b'dan jingħaqad ma' kitbiet oħra li jagħmel l-istess Delija fl-aħħar jiem u anke ma' dak li qal il-kap nazzjonalista Alex Borg li s-sussidju huwa short-lived. Però hija short-lived. F'din il-kitba Delija qal li l-war chest ma jeżistix, war chest li permezz tiegħu il-gvern tal-Prim Ministru Robert Abela qed jilqa' għad-daqqiet internazzjonali u l-pis ma jitfawx fuq in-nies. Hawnhekk Delija staqsa jekk dan il-war chest huwiex wieħed ta' self. Delija jgħid dan minkejja li ftit tal-jiem ilu ħareġ kif il-finanzi tal-pajjiż huma b'saħħithom bid-deficit naqas aktar minn kemm kien mistenni u jinsab taħt it-threshold Ewropew. F'din l-istess kitba l-ex kap nazzjonalista sostna li s-sussidi setgħu jintefqu f'affarijiet oħra beżza bl-ammont ta' investiment li qed jagħmel il-gvern permezz ta' dan is-sussidju li permezz tiegħu il-prezzijiet tad-dawl u l-fuels pajjiżna baqgħu stabbli għal familji Maltin u Għawċin. Dan fturija ċara ta' kemm il-Partit Nazzjonalista għadu jħaddam politika ta' austerità u jitfa' il-pis fuq il-familji Maltin u Għawċin. L-istess kif seħħ taħt l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista dik ta' Gonzi Pien meta qolla bil-qalb il-kontijiet tad-dawlu l-ilma.